Malta qed tiffinalizza l-pjan tagħha għal sistema ta' enerġija renovabbli fil-baħar dan wara li saret konsultazzjoni preliminari mas-suq u qed tlesti l-pjan tagħha għal din is-sistema ta' enerġija renovabbli. Dan tħabbar mill-Ministru responsabbli mill-Enerġija Mirjam Dalli fil-ftuħ tal-laqgħa tal-mednajn li saret f'pajjiżna dwar is-settur tal-enerġija li preżenti għalih kien hemm kollox 9 Ministri tal-Enerġija minn nofsinhar tal-Ewropa. Din il-laqgħa saret fi sfond ta' kriżi internazzjonali tal-enerġija kawża tal-gwerra fil-vant tal-Ewropa li waslet biex il-prezzijiet tal-enerġija madwar l-Unjoni Ewropea splodew il fuq. Il-Ministru Mirjam Dalli qalet li r-reġjun tal-Mediterran għandu il-potenzjal li jmexxi l qudiem ekonomija li ma tniġġielx b'investimenti fl-enerġija renovabbli li tkompli toħloq impjiegi ta' kwalità u tkabbir ekonomiku sostenibbli. Dr. Dalli qalet li l-laqgħa tal-ħamis tfisser pass importanti biex jinbnew il-pedamenti u l-Mediterran isir ċentru tal-enerġija ekoloġika. Qalet li din il-laqgħa f'pajjiżna tista' twassal għal front wieħed għal viżjoni dwar l-enerġija fl-Unjoni Ewropea. Sostniet li pajjiżna impenjat li jkompli jagħmel aktar investiment fl-enerġija renovabbli. Waqt din il-laqgħa Mirjam Dalli tkellmet ukoll dwar il-kooperazzjoni ma' pajjiżi ġirien fuq l-enerġija fosthom mal-pajjiżi tal-Afrika ta' fuq li jagħmlu parti mir-reġjun tal-Mediterran.